Matul l-aħħar ġimgħat uffiċjali tal-Unjon tal-Għalliema kellhom laqgħat mal-Gvern fejn kienu diskussi każijiet ta' allegat abbuż fuq it-tfal. Il-President tal-MUT Kevin Bonello spjega kif għal dawn il-laqgħat attendaw kollha aġent kummissarju Rejza Mead. Bonello qal li jemmen li għandu jkun hemm aktar konsistenza fil-mod kif jiġu trattati dawn il-każijiet. Illum għandna sitwazzjoni fejn qisu m'hemmx konsistenza fil-mod kif jiġu trattati ċertu każijiet. Importanti għal ġid ta' kulħadd anke s-serjetà tal-istituzzjonijiet illi jkun hemm ċertu konsistenza. L-MUT issa qed issejjaħ ukoll għal linji gwida ċari mill-Unjoni Ewropea dwar id-definizzjoni ċara ta' x'inhu abbuż fuq it-tfal. Intant Bonello tkellem fit-tul dwar l-ewwel jiem ta' sena skolastika ġdida. Dwar ir-riformi l-ġodda li daħħal il-Gvern din is-sena fosthom dik tal-kowed fl-iskejjel sekondarji tal-Istat, Bonello qal li sa issa jidher li din is-sistema qed tiġi mħaddma mingħajr skossi. Dwar il-proġett pilota ta' tablets, il-President tal-MUT qal li l-Union ser tkun qed tevalwa t-tieni fażi tal-proġett pilota li matulu tablet issa jinsab f'idejn numru ta' tfal. Hawn kellu kliem pożittiv għal fatt li l-għalliema ingħataw it-taħriġ meħtieġ, mhux kif kien ġara fil-każ tal-interactive whiteboards. Dina kien hemm nuqqas ta' taħriġ dak iż-żmien. Issa ovvjament is-sistema ta' kif qed jidħol pilot project ta' tablets, il-Gvern mexa b'mod differenti u aħna nifhmu li huwa mod aħjar. Bonello tkellem ukoll dwar is-suġġett tal-etika li ser joffri alternattiva lill-istudenti ta' reliġjon differenti. Jiena nemmen illi din hija żvilupp pożittiv, aħna bħala MUT konna ilna ngħidu li hemm bżonn xi ħaġa parallela ma' reliġjon biex wieħed ikun jista' anke jilqal dawn it-tfal. Issa sar proġett pilota wkoll f'xi skejjel u ħanaraw kif se jaħdem dan again too early to say. Dwar il-manutenzjoni fl-iskejjel li għamel il-Gvern din is-sena, il-President tal-MUT qal li sar xogħol qawwi. Madankollu żied li kien hemm xi problemi, fosthom dik ta' kesħa jew sħana żejda f'xi klassijiet.